Il-Kummissarju għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità Oliver Scicluna ikkundanna it-tgħajjir tal-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo li fuq Facebook għajjar ex uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista b'kundizzjonijiet mentali. U għastqar li wara tant ħidma li tkun saret biex inħoloq għarfien fost iċ-ċittadini u biex ma jsiru ebda kumment ta' dan it-tip ma jistenniex li persuni f'ċertu kargi jiktbu dawn it-tip ta' kummenti. Kundanna kull aġir minn kull min jagħmlu ġifieri dan. Tweġġek inti wara dak ix-xogħol kollu li tagħmel li jkollok xi ħaġek fil-news. Iva. Fil-fatt jiena nirrabja u xi kultant laqas inkun naf se naqbad ngħid u se naqbad nagħmel għax tipprova toħloq tanti awareness u titkellem fuq is-suġġett u tressaq in-nies li jifhmu dan in-nies. Dan in-nies ikolli ħafna minnhom li jiġu għandi jitkellmu miegħi u anke jiftħu qalbhom miegħi jiġifieri dwar is-sitwazzjoni tal-ħajja tagħhom. U mbagħad isu split of a second jingħad kumment li xi kultant ma jkunx kumment li jrid iweġġa' ma jispiċċa jweġġa'. Il-Kummissarju għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità ma kienx l-unika wieħed li kkundanna il-kumment ta' Arrigo. Fost il-kummenti li kkundannaw dan id-diskors kien hemm Romina Brinkat li tenniet li il-kumment tiegħu ma kienx wieħed xieraq wara tant ħidma biex titneħħa l-istigma minn fuq il-mart mentali. Kumment li kien segwit minn dak tal-ex uffiċjal nazzjonalista li staqsa kif Arrigo jista' jistejjaħ membru parlamentari meta jikteb kummenti bħal dawn fil-waqt li stqar li kien jagħmlu aktar professjonali.